Christine għandha diffikultà ta' vista. Grazzi għat-teknoloġija provduta minn Vodafone u l-fita, il-ħajja tagħha saret aktar faċli. Christine iżomm kuntatt kontinwu mal-familja u l-ħbieb tagħha permezz tal-mobile u l-internet. Christine għandha Liberty Data Plan u tuża l-smartphone plans ta' Vodafone għal-mobile Wi-Fi u anki għall-smartphone tagħha. Christine tniżel apps fuq il-mobile tagħha li jgħinuha tgħix ħajja aħjar, inkluż fost oħrajn apps li permezz tagħhom taraf il-kuluri tal-ħwejjeġ li tkun se tilbes. L-smartphone plans ta' Vodafone jinkludu telefonati u SMS b'xejn lejn in-numri ta' Vodafone biex il-komunikazzjoni tkun aktar aċċessibbli u orħos għal kulħadd.